Is-sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna baqgħet waħda b'saħħitha. L-ekonomija komplet tikber b'mod konvinċenti u din is-sena se jkun irreġistrat tkabbir ekonomiku reali ta' 3.2%. Dan huwa wieħed mill-aqwa tkabbir fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal biex il-pagi tal-impjegati żdiedu b'5.6% u l-profitti tal-kumpaniji kibru b'1.7%. Għas-sena d-dieħla l-previżjonijiet jibqgħu pożittivi. Skont id-diskors tal-Budget 2015, il-Gvern qed jimmira li jkollu tkabbir ekonomiku ta' 3.5%. Il-Ministru Edward Scicluna ħabbar kif għall-2013 intlaħqet il-mira ta' deficit ta' 2.7%. Il-mira ili għal din is-sena id-deficit jinżel għal 2.1%. Id-deficit għas-sena d-dieħla mistenni jinżel għal 1.6% l-inqas rata f'34 sena. Tul din is-sena ir-rata tal-inflazzjoni hija waħda baxxa u għas-sena d-dieħla l-inflazzjoni mistennija terġa' tkun waħda baxxa b'rata ta' 1.5%. Kienu reġistrati riżultati tajbin ukoll fil-qasam tal-impjiegi. Minn Jannar li għadda l-impjiegi żdiedu b'6,000 li jfisser iktar minn 17 l-impjieg ġdid kuljum. Il-maġġoranza assoluta tagħhom inħolqu fil-privat. Il-Gvern għadu qiegħed jistenna li jkun b'saħħtu fil-qasam tal-impjiegi fejn mistenni jkun hemm tkabbir ta' 1.9% u rata ta' qatt tibqa' 5.9%.